U peress li din l-istituzzjoni hi miftuħa biss għal dawk il-politiċi li jakkwistaw il-fiduċja tal-poplu tagħna f'elezzjoni, allura nasal biex ngħid li huma il-politiċi li jagħmlu din l-istituzzjoni u mhux l-istituzzjoni li tagħmel lill-politiċi. Hemm bżonn għalhekk li nkomplu insaħħu l-istrumenti li l-Parlament għandu għad-dispożizzjoni tiegħu biex jissalvagwardja l-integrità u d-dinjità tiegħu stess u fejn hemm bżonn jissanzjona lil min jonqos fid-dmirijiet tiegħu jew tagħha. Ex-tqar l-ex-Prim Ministru u l-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Gonzi meta kien mistieden jagħmel diskors fil-Parlament waqt l-attività mtella mill-Fondazzjoni Fortunato u Enrico Mizzi. Gonzi qal li ħajjet il-politiku trid tkun waħda fejn jagħti ħajtu għal ġid komuni u tenna li l-istituzzjoni tal-Parlament għandha l-irwol li ssaħħaħ il-poplu u tkun taxprun biex intejbu s-sitwazzjoni ta' pajjiżna. F'din il-mit-sena ta' self-government l-ex-Prim Ministru ta' pajjiżna qal li l-Parlament għandu jaqdi il-funzjoni tiegħu li wettaq it-tajjeb iżda wkoll li jagħti rendikont ta' emilu. Li modi u l-preżent juruna li l-futur ta' pajjiżna, il-futur ta' dan il-Parlament ser jiddependi fuq kemm aħna il-kol ser inkunu onesti, integri u dedikati għal ġid komuni f'pajjiżna. U għamel referenza għal fatt li l-Parlament irid jerġa' jsir istituzzjoni rispettata mill-pubbliku u qal li l-persuni eletti iridu jaħdmu biex isaħħu il-Parlament. Ma setax jonqos li fid-diskors tiegħu jagħti ħarsa lejn ħajjet Enrico Mizzi, ex-Prim Ministru, politiku li meta miet ħalla warajh identità ta' kif verament għandu jkun politiku u għatenna l-missjoni ta' dawk li rappreżentaw lil pajjiżna u lill-poplu fil-Parlament hija li jsaħħu il-Parlament biex ikun simbolu tal-identità Maltija. Fl-istess attività tkellmu wkoll l-ex-Speaker Miriam Spiteri da Bono u Richard Muscat, il-persuna li jmexxi il-Fondazzjoni Enrico u Fortunato Mizzi.